Kif inqatlet Daphne? Mal-ewwel inti intbaħt li dak kien assassinju politiku? Tibda mill-aspett ta' xokk. I don't like overlooking that, għax jina għadni niftakar dak il-moment, ma nistax, I can't just, go over it, I can't forget it. Jina kont waħda mill-ewwel nies illi ċempluli. Niftakar telefonata, ċempli l-ħabib tiegħi, għalli Caroline, għalli poġġi bil-qiegħda. Qatlu hija, qatlu għandi ħafna x'nagħmel, qatlu hija, qatlu ġej bil-paroli. Għalli Caroline, poġġi bil-qiegħda. Għalli Caroline, għalli Daphne, bomba. 10 minuti fejn ma xejn. Ma konx nafs naqbad ngħid. Meta sajt nitkellem għad forsi beġġat, forsi ma mititx, forsi. Kar, le. Tal-lum il-ġurnata ma nistax naċċetta, imma niftakar li jiena ngħix 10 minuti il-bot minn fejġrat, 10 minuti il-bot. L-istin ta' ġurnalist li titlaq kollox u tmur on site, tmur tara, ma stajċ niċċaqla, ma stajċ nemmen, asrit nemmen, għalek nasib għamur, ma stajċ. Bajt nispera illi l-informazzjoni ħażina ovvjament kif għadda il-ħin tittaċċetta dak li ġaram. Kenna situazzjoni di kon nitkellem magħha ħafna ma' Daphne. Daphne jew jien konna, per esempio, every 2 weeks, every 3 weeks, niltaqgħu noħdu lunch u niżvoga. Ġrat, ġifieri ftit xhur ta' qabel ma nqatlet, ma konniex ġifieri hemmhekk sejna ħbieb. Xaqqatkom? Meta kont ma niflax hemmhekk sejna ħbieb. Meta jiena ġej diagnosed, meta jiena naqat mal-Partit Nazzjonalista. Mbagħad ftit xarej wara ġej diagnosed marda serja. Kienet ċemplitli. Konna tqajna, mhux tqajna, kienet ċemplitli, l-ewwel darba ċemplitli kienet fuq l-istorja ta' Gaffarena. Kont New Times tal-dik il-proprjetà ta' Old Main Street. Konna mnalina li għandna l-problemi.